It-tnejn wara nofsinhar waqt il-programm Indigo fuq One, mart il-Prim Ministru Dr. Lidia Abela iddiskutiet mal-preżentatriċi Ġosette Ciberras temi relatati mal-kampanja elettorali li ninsabu fiha u l-ġid li wettaq il-Partit Laburista kemm ilu fil-Gvern. Fost l-oħrajn Dr. Abela trattat l-importanza li ngħatat il-mara ġenerali fl-aħħar snin, il-child care b'xejn, il-kontijiet tad-dawlu l-ilma li baqgħu stabbli u s-sussidji lill-anzjani li jingaġġaw carer f'darhom stess. Mart il-Prim Ministru ddeskrivit dawn l-elezzjonijiet li ġejjin bħala importantissimi u saħqet għaliex wieħed għandu jmur jivvota biex jibgħat il-messaġġ favur Malta dejjem. Importanti illi mmorru nagħmlu l-għażla tagħna, għaliex jekk ma nagħmluhiex aħna l-għażla tagħna se jagħmilha ħadd ieħor. Jekk ma nivvutawx aħna, dak il-vot ikun qed ifisser għażla għal ħadd ieħor. Sostniet ukoll kif il-politika tal-Gvern tpoġġi l-ewwel u qabel kollox lin-nies u proprju għalhekk li jekk fit-8 ta' Ġunju nagħmlu l-għażla tajba u nivvotaw għall-Partit Laburista, inkomplu nassiguraw futur aħjar għal pajjiżna. Jekk ma tmurx tivvota din id-darba tkun qed tibgħat messaġġ illi inti ma tix Gvern Laburista, illi dawn il-passi l-qudiem li għamilna sew kemm hekk huma żgħażagħ, anzjani, tfal, ommijiet, nisa. Dawn l-inċentivi li tajna għalik inti ma jkunu jfissru xejn. Allura huwa importanti illi fit-8 ta' Ġunju immorru nivvutaw ħalli nibagħtu sinjal ċar illi aħna rridu lil Malta tibqa' mixja l qudiem.